Kirja abbużiva, illegali u li tikser id-drittijiet kostituzzjonali tar-rikorrenti. Dan ħareġ mis-sentenza tal-qorti fil-każ tal-Gazin Laburista ta' Santa Venera fejn il-qorti preseduta mill-Maġistrat Joseph Gatt ordnat li l-Partit Laburista jiżgombra l-Gazin f'Santa Venera f'temp ta' 40 jum. Din mhux l-ewwel ordni tax-xorta tagħha li ngħatat mill-Qrati Maltin. B'din l-aħħar sentenza tikkonferma li dan it-teħid ta' proprjetà sar b'mod abbużiv u illegali. Dan wara li l-Partit Laburista fis-snin 70 u 80 kien għażel li jokkupa diversi binjiet pubbliċi u privati li dawarhom f'gażini politiċi bl-argument li dawn il-binjiet ser jittieħdu fl-interess tal-pubbliku. Madankollu kif mistenni, il-qorti konfermat li ma kien hemm l-ebda gwadan min-naħa tal-poplu filwaqt li l-uniku gwadan sar u baqa' jsir mill-Partit Laburista. Anzi, il-poplu Malti ma gwadanja xejn għajr telf ta' flus minn kumpensi li bid-dritt ingħataw lil vittmi li oriġinarjament huma l-proprjetarji ta' dan il-gażin. Fil-passat il-proprjetarji ingħataw il fuq minn 160,000 euro u 60,000 euro oħra f'kumpens minħabba dannu finanzjarju li sofrew minħabba l-akkwist illegali u abbużiv mill-Partit Laburista. Interessanti il-fatt li oriġinarjament din il-binja lura fl-1967 kien hemm ordni fuqha min-naħa tal-Gvern Malti sabiex tittieħed għall-interess pubbliku minħabba l-pjanijiet ta' bypass mill-Ħamrun sal-Marsa, però dan ma sarx. Madankollu l-Malta Labour Party fil-Gvern fl-1973 għażel li juża din l-istess ordni ta' akkwist sabiex din il-proprjetà li kienet beħsieba tittieħed għal skop ta' infrastruttura tittieħed mill-Partit Laburista. Bil-qorti issa tiddikjara li dan ma kien xejn għajr teħid illegali u turija ta' abbuż ta' poter mill-partit fil-Gvern li dak iż-żmien kien il-Partit Laburista immexxi mill-Prim Ministru Mintoff. Intant il-Partit Laburista ġie ordnat jiżgombra l-gażin f'40 jum wara battalja legali twila.